Waqt li minn banda l-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil jgħid li lest li jfittex kunsens dwar il-liġi li tirregola l-programm ta' ċittadinanza b'investiment, fl-istess waqt ikompli bil-kritika negattiva tiegħu lejn il-gvern fil-ħidma li qed iwettaq biex jattira investiment lejn pajjiżna, inkluż permezz ta' dan il-programm. Dan ħareġ ċar fid-diskors li għamel il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil fil-każin nazzjonalista ta' Nadur Għawdex il-ħadd filgħodu. Mingħajr ma lissen kelma waħda biex jikkundanna lil Minażel li jmexxi l-istejjer fl-istampa internazzjonali li tista' tagħmel ħsara lil pajjiż, il-kap tal-oppożizzjoni minflok qatt juża dan il-materjal biex skontu jiġġustifika l-aġir tal-oppożizzjoni li tikkritika b'qawwa u b'ton negattiv għall-aħħar kull ma jagħmel il-gvern preżenti. Fil-gazzetti u fl-aġenziji tal-aħbarijiet kollha mad-dinja kollha, mhux fl-Ewropa biss, mad-dinja kollha. Kien hemm rapporti. L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa kompla b'din il-vena ta' negattività f'kull ma jagħmel il-gvern. Wara li ġimgħa ilu għamel dikjarazzjonijiet fil-Kunsill tal-Partit Nazzjonalista li huwa se jkun qed juża l-kuntatti tiegħu fl-Ewropa biex ma jħallix il-gvern jibqa' dej bil-liġi, issa qal li qed jistħi jgħid li hu Malti. Qed nistħi kważi ngħid li jien Malti. U allura iva, kap, hemm bżonn taqaflu. Kellima oħra kienet id-deputata nazzjonalista Giovanna De Bono li qalet li fi żmien li kienet ministru il-qatt f'Għawdex kien naqas u li issa l-gvern mhux qed jaħdem favur il-Gżira Uċija u x-xogħol f'Għawdex. Il-qatt fi żmienna naqas. Id-deputata De Bono qed tgħid dan ftit jiem wara li tħabbar pjan sieħ ta' miżuri u inizjattivi mill-gvern għal Għawdex fil-baġit 2014 li ma' inizjattivi ntlaqgħu tajjeb mill-poplu Għawċi, inklużi il-korpi kostituiti u laqdiet mhux governattivi Għawċin stess.